Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg saħħu l-riforma fil-liġi tal-Ippjanar għandha lan li ssaħħaħ id-dritt tan-nies biex jappellaw, tindirizza l-legalitajiet tal-imoddi u tevita tal-ġejjieni u tħarrax il-multi fuq l-abbuż. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Ministeru ta' Għawdex il-Ministru Camilleri u s-Sur Buttigieg elenkaw it-tibdiliet ewlenin proposti mill-Gvern. Qalu li ħadd ieħor ipprefera jħalli kollox taħt it-tapit bla ma jaqla kontroversi. Iżda dan il-Gvern jemmen li wasal iż-żmien li jiġu indirizzati snin twal ta' żbalji minn amministrazzjonijiet diversi li kkawżaw anomaliji fl-iżvilupp u diffikultajiet fl-infurzar. Il-Ministru Camilleri semma li għall-ewwel darba il-kuntest l-arkitettura u l-ispazju tal-madwar issa jkollhom saħħa legali fl-irregolar ta' żvilupp. Il-kuntest li fih ikun qiegħed jiġi proposti żvilupp irid jiġi rrispettat u da qegħdin nagħmlu sabiex propju postijiet ta' ċertu biex ngħidu hekk uniformità ikun jista' jinżamm mhux jinqered propju darba għal dejjem. Dan huma riformi holistiċi, riformi li qegħdin jindirizzaw numru ta' issues li rajna fil-passat. Fost riformi sospensjoni awtomatika malli ċittadin jappella l-ħruġ tal-permess. Ifisser li x-xogħol ta' kostruzzjoni ma jistax jibda u sospensjoni tal-permess tista' tieħu sa 10 xhur jekk il-każ jispiċċa quddiem il-qorti tal-appell. Ir-riforma tħarrax ukoll il-multi minn 50 euro sa 2000 euro kuljum. Tagħti wkoll id-dritt li l-Kunsill Lokali jistabbilixxi l-linja ta' triq u tista' ssirlu talba biex jinbidel iż-zoning u l-limitu tal-għoli biqbil ta' aktar minn 75% tas-sidien li jgħixu fi blokka. Ir-riforma tindirizza wkoll l-ħtieġa li jkun ċar minn s-sit tal-proprjetà min qed jokkupa post u min qed jagħmel l-legalità. Dan biex min jabbuża ikunu li ħabba twiċċu mal-ġustizzja u l-multi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar qal li b'din ir-riforma l-awtorità se tagħti opportunità ta' darba biex kull min għamel xogħol mhux skont il-permess jew bla permess ikun obbligat li jersa' l qudiem u jħallas ta' emilu b'multi ħorox. Din l-iskema tapplika l min bl-irregolarità tiegħu ma ħoloqx detriment għal ħadd ieħor. Hemm numru ta' issues li bdew minn illegalitajiet fejn għandna fuq minn 5000 avviż ta' nfurzar pendenti għal dak li għandhom x'jaqsmu ma' zoning applications, ma' height limitations u allura dawn l-emendi ħajkunu qegħdin jagħtu saħħa liċ-ċittadin biex u jkun jista' jemenda jekk ikun hemm qbil tal-maġġoranza u fl-istess ħin ukoll qiegħed jagħti wkoll saħħa lill-awtorità biex dik is-saħħa li qabel kienet għand il-Ministru ġiet lura għand l-awtorità biex prattikament ikun jista' jagħmel rakkomandazzjoni lill-Ministru qabel ma attwalment ikun hemm deċiżjoni finali. Il-Ministru Camilleri u s-Sur Buttigieg qalu li l-emendi jirriflettu r-realtajiet ġodda tal-pajjiż.